Fil-Partit Nazzjonalista qed jiddetta n-narrattiva politika Adrian Delija. Beliksborg qed jispiċċa jkollu jwieġeb f'isem il-partit fuq il-pożizzjonijiet li qed jieħu l-bniedem li kkontestaha l-kap. Dan kien evidenti f'kummenti li taw kemm il-kap attwali u l-eks kap nazzjonalista dwar is-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Delija sejjaħ il-barranin li jaħdmu f'Malta bħala tetkexkix. U meta Beliksborg kien iffaċċjat b'din il-policy tal-Partit Nazzjonalista, lanqas kien jaf se jwieġeb. Saħansitra One News staqsar il-Borġ minn liema setturi se jitneħħew ħaddiema barranin u wieġeb biss li hu jitkellem fuq dak li qalu. Għalik ta' tkexkix il-barranin. Jien qed ngħidlek sitwazzjoni x'qed jiena. Għal kontrarju Delija baqa' jżomm sod mal-kliem li qal tant li kompla bit-ton tal-Lemin estrem dwar il-politika tax-xogħol f'Malta. Meta ġie mistoqsi b'mod dirett dwar li ma tipi ta' barranin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed ikeċċi, u ma rridx isemmi settur iżda nfex f'tajjira x'konnet nistaqsuh dwar dan. Dan numru ta' tkexkix biex innaqsuh il-Partit Nazzjonalista milli ma settur ħajkun jekk. Ma diġà saqsejtni u diġà weġibtek. Mela, ma tiġi semmi s-settur. M'għandix għalfejn mela, jien ma nsemmix is-settur għax id-domanda hija stupida. Iżda t-taħwit fil-Partit Nazzjonalista jidher li hu ħafna aktar profond f'dik li l-policy u saħansitra qed jagħmlu proposti li diġà saru mill-Gvern. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jsir Labour Market Study, xi ħaġa li diġà saret. Aħna qegħdin nipproponu li ssir Labour Market Study. Labour Market Study fil-fatt ġie ppubblikat f'Jannar u kien miftuħ għal konsultazzjoni pubblika. Il-Gvern saħansitra kien identifika setturi li fihom ma ħallix jidħlu ħaddiema barranin oħrajn għax ma kienx meħtieġ fosthom fis-settur tal-white plates. Sussekwentament il-Gvern daħħal il-Labour Migration Policy li dwarha jidħlu ħaddiema barranin fis-setturi meħtieġa biss, bħalma hu dak tal-kura tal-anzjani. Hawnhekk ukoll il-barranin qed jintalbu jkunu jafu aktar dwar Malta u tradizzjonijiet tagħna l-Maltin. U issa se jiddaħħal korsu eżami obbligatorju qabel persuna tiġi taħdem f'Malta.